Ismani naqra law Simba, kull ħaġa li tmiss ix-xemx tagħna. Anke dik il-mazza fid-dell hemmhekk. Bast jenta l-uniku ħaġa li mhux tmiss ix-xemx kemm minn fucking tannek. Busted in Simba, Simbasted. Ija rajt. Fakkarni kemm għandek żmien għal paċenzja. 12 ġed taħseb fuq in-nisa hekk sieħbi. Satara. Pa, il-bieraħ tlajt paġi fil-tħalt Havana u ġiet waħda tisfen miegħi tagħmel il-patata fuq. Fejn niġi sieħbi, dik insejħu l-opportunità Imma tal-bliħ. x'tini nagħmel f'dik is-sitwazzjoni, eh? Ħanejlek qalbi dik ridet il-hump dump Donald Trump, eh? Ħamdam Donald fucking Trump. Issa ħadd id-drogi, eh? Xie drogi l-ostra jena sober daqsoru fuq l-ewwel ġurnata tagħha. Ngħidlek men, minn fejn niġi jiena, ma konniex naħsbu darbtejn, ġina nkonna ta' fi żmienna, minnkom it-tfal tal-lum jiskom plat paċ. Jien dak il-ħin ma kunx taf x'naqbad ngħidilha. Konfidenza kull m'għandek bżonn, little boy. Once li trabbi naqra testicles, you go a long, long way, eh? Ngħidlek jiena, I didn't become king just by being a fucking piece of shit, eh? Teqritx! Mux bajt nisimak teqrit, mur alla fid-del, ħalli ma tkunx tijaj iktar. Ejja naqra law, little boy, ħannejdu lek xandek tamel. Xiex? Il-lustjax patata. What a wonderful fucking butt. Il-lustjax patata? Bħal dik mawħat. Ejja ħattabbi, Simba ejja get laid. Ejja prost! Imma jek tgħidlek le, jabillek titlaq lek. Jek hija il-lustjax patata. Fucking right, ġurnata sabiħa ħarġet illum, ħanxom naqra din, forsi nitla paċi fil-lejla, immur ngħid l-ewwel nanti, nkun naqra hekk mal-familja. Forx id-dem ta' missiera kostja! Kemm it-fucking tannik xi trid minn nissa? Inti tafni €100 għandek xorti li ma ffiċtek xisek fucking biżella, eh? Ngħidlek ma nistax nistennek. Ija rajt issa nġibhomlek kellek bżonn ta' viġni ħanitlaq lem. Il-ħin tiegħek skada illum sieħbi, and now you're gonna meet at the bottom of my mouth. Inti tafni €200 liba. Użob, issa nġibomlok. Issa narranġaw wara sieħbi għax J. King fuckface issa. Dejaq li daħem, ma konu naqra formali għax. Għalek nirranġa kont dik il-€200. Dejja nek tgħidli, kieku għatma kienu għal-paċenzja, issa dejjaqt li d-dowda, u issa naraw, xan għamellek? Għu nibżaq għal-madda fisek fucking zobbi. Kalma naqra xinġiblek il-polis. Neħi minn monglu. Stuffat kon ġej kieku mux għalik sieħbi, grazzi, nafek wahda. Fur! La, aktar mxarab minn ommok. Għara minn ġie, Mr. Fuckface, ġejt għamelaw, għaw maċċetta t-lekx il-mara l-lejla jew, għalek ġejt t-tejja. Jien ta' pensat għala ġejt għonek jabbaħna nostra. Toħx ta' bil-lobni, Għabandonna jien il-king u mandix namel għax maċċiċ taħxin il-mara. Tidlu xekkax jaqsmek ċajam istra. il-madofili ġew 5 snin. Issa tara men he fucks you up. Proverġa kolni lipa, u naraw xieġrilek, u bħemetaj malari siru 400. Baħnan. Relax. Inżabba binti jomlok. Tlaqle, iqaf dej ostra. Nejdlek I've come for pressing matters. Tulejt sieħbi għax ħat t-spiċċa l-video issa.